F'mozzjoni mresqa mill-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali ta' Marsa Skala saret talba lill-Kunsill sabiex jagħmel talba formali lill-Gvern ħalli jieħu lura l-art fiż-żonqor lura minn Sadin u jagħtiha lura lil Maltin. F'messaġġ qawwi favur l-interessi ta' residenti ta' Marsa Skala, John Baptist Camilleri, Sandro Gatt u Charlo Cassar saħqu li d-deċiżjoni li żonqor jingħata l-iżvilupp kienet waħda żbaljata mill-bidunet u kien ikun ferm aħjar li din ġiet irrifjutata sentejn u nofsilu kif kienu talbu huma. Issa qed jirriżulta bl-aktar ċar li dan l-hekk imsejħa American University of Malta falliet bil-kbir milli tilħaq il-miri tagħha u saħansitra wkoll naqset dawn il-miri bin-nofs. Il-Kunsill Lokali ta' Marsa Skala għandu opportunità ġdida biex jirranġa dak li messu sar mill-ewwel fl-2015. Fid-dawl ta' dan il-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista talbu lill-Kunsill Lokali ta' Marsa Skala biex jagħmel talba formali lill-Gvern li fiha jitlob li l-art f'żonqor ma tibqax aktar fidejn il-kumpanija Sadin Education Investment iżda għandha terġa' ssir art pubblika li titħalla fl-istat naturali tagħha waqt li tiġi protetta u terġa' ssir parti mill-Park Nazzjonali ta' Ninwadar. Dan biex din l-art ta' ġmil naturali mill-isbaħ tkun tista' tibqa' titgawda għal dejjem minn nies ta' Marsa Skala u l-poplu Malti kollu. John Baptist Camilleri, Sandro Gatt u Charlo Cassar żidu jgħidu li l-Kunsill Lokali ta' Marsa Skala għandu wkoll iħeġġeġ lill-Gvern biex hekk kif l-art f'żonqor terġa' ssir art pubblika minnu fih u mingħajr aktar telf ta' żmien jibda xogħol estensiv tal-innovar fil-pixxin eżistenti li hemm f'żonqor kif ukoll fil-partijiet esterni ta' madwar il-pixxina li tħallew f'telqa u bekk jiġi evitat li din ikollha terġa' tinbena mill-ġdid fil-bajja pittoreska ta' Marsa Skala. U ma temmew billi awguraw li jirrenja s-sens komun u li jirbaħ l-interess ta' residenti ħalli bekk igawdu mhux biss in-nies ta' Marsa Skala iżda wkoll il-poplu Malti kollu u l-ġenerazzjonijiet ta' warajna.